Il-Ministru Carmelo Abela, il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru responsabbli mix-Xandir Nazzjonali, ħarab milli jipparteċipa fi programm ta' diskussjoni fuq Net Television li tratta propju l-mod kif il-PBS qed jitmexxa b'tali mod li jwassal il-messaġġ partiġan tal-Partit Laburista. Din is-sitwazzjoni qed tħasseb lil ħafna li qed jgħidu li x-Xandir Nazzjonali għandu jkun għal kulħadd u mhux ixaqleb lejn naħa waħda biss tal-isfera politika. Dan meta l-mod kif qed titmexxa il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS qed tkun b'mod sfaċċat favur il-Partit Laburista filwaqt li temarġina għal kollox il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista. Iżda minflok ma jaraw li jkun imwieġeb dan it-tħassib, dawk qrib il-Prim Ministru f'Kastilja ordnaw lill-Ministru Carmelo Abela biex ma jattendix għal programm u minflok indbat il-backbencher Jonathan Attard. Missosim il-preżentatur Rodri Kaġus u faċċjat bit-tħassib espress mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, id-deputat Laburista konferma kemm il-Gvern ta' Robert Abela ma jafx kif tista' ssir ir-riforma fix-xandir tal-Istat, skuża konvenjenti għan-nies ta' Kastilja. Ġifieri għandna d-dej kollu u l-Istazzjon Nazzjonali jibqa' bajs kontra l-Partit Nazzjonalista. Ma jitkellmx favur riformi. Jiena nemmen li l-politika hija riforma kontinwa. Matul il-ġlieda leadership tal-Partit Laburista, Robert Abela kien qal li f'każ li jkun elett se jara li r-riforma tinbeda malajr kemm jista' jkun. Iżda wara kważi sentejn, l-unika riforma li saret fix-xandir tal-Istat kienet li l-programmi ta' diskussjoni ikunu dettati blisti ċensurati minn ġimagħtejn qabel. Fid-dawl ta' dan kollu, id-deputat Laburista spiċċa kważi ammetta li l-iskeda tax-xandir tal-Istat isa xi waħda tal-Partit Laburista. Dan meta uża l-kliem nidejna skeda, daqs li kienu l-iskeda tal-Midja Laburista. Fil-waqt li ma weġibx dwar il-qagħda finanzjarja mwera li jinsab fiha l-PBS, Jonathan Attard iddefenda l-ħabi fil-mod kif isiru ħlasijiet għal produzzjonijiet tal-programmi. Attard u magħruf sew fil-Partit Laburista kemm qrib il-mexxej Robert Abela, tantu hekk li juntażel direttament mill-lider għal co-option biex jimla s-siġġu li battal l-ex Ministru Manuel Mallija.